tistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. WayServe waslet biex tlesti linja ġdida awtomatizzata l-ħġieġ li se tkun kważi qed titripla l-kapaċità tal-ipproċessar eżistenti fl-immaniġġjar ta' dan il-materjal. Dan hu pass ieħor sinifikanti l qudiem fl-impenn ta' Malta l prattiċi sostenibbli fl-immaniġġjar tal-iskart. Din il-linja li se tuża teknoloġija avvanzata tinsab fl-istadji finali tal-ikkummissjonar u se tkun tista' tipproċessa madwar 10 tonnellati ta' ħġieġ fis-sija, ekwivalenti għal 52,500 fl-ixkun fis-sija. B'hekk WayServe se tkun qed iżżid il-kapaċità minn 8,000 tunnellata fis-sena għal 21,000 tunnellata. Din il-linja ġdida se tkun ukoll qed tipproċessa tipi differenti ta' ħġieġ, inkluż fdalijiet ta' ħġieġ ċatt bħal ħġieġ ta' twieqi biex bekk jitnaqqas aktar skart milli jispiċċa fil-miżbla. Permezz tal-aħħar teknoloġija, inkluż tamir ta' separazzjoni awtomatizzat, din il-linja se tneħħi kontaminanti u anke tissepara ħġieġ ċar mill-ħġieġ ikkulurit biex bekk il-materjal finali jkun ta' kwalità għolja. Il-kap eżekuttiv tal-WayServe Richard Bilocca spjega kif dan l-investiment ta' 2 miljun euro se jkun qed jaħdem. Dan l-impjant ser ikun qed jipproċessa l-ħġieġ b'teknoloġija aktar avvanzata biex dan il-ħġieġ ikun jista' jinbagħat fis-suq bi kwalità aħjar, b'rendiment aħjar għall-kumpanija u bl-iktar ħaġa importanti b'użu aħjar fl-ekonomija ċirkulari. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli saħqet kif dan l-investiment huwa xhieda ta' gvern li qed jaħdem għas-sostenibilità. Dan l-investiment li qed tagħmel il-WayServe fil-fatt huwa parti minn investiment aktar wiesa li jidħol fil-politika li qegħdin inħadnu bħala gvern. Dik li nresqu lil pajjiżna aktar lejn l-ekonomija ċirkolari.